Il-qorti ta' ċans ieħor lil mara ta' 42 sena minn Baħar iċ-Ċaq li għandha kondotta xejn sabiħa u li ammettiet li serqet u falsifikat checkbook tal-Bank of Valletta għad-dannu tal-istess bank kif ukoll għad-dannu ta' ċertu Luigi Albert Naudi. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Claire Staffrat Zamit fuq ammissjoni tal-mara Mariella Buġejja sabita ħatja tal-akkużi kollha miġjuba kontrija u ordnat li l-imputata titqiegħed taħt ordni ta' probation għal perjodu ta' 3 snin u kif ukoll servizz fil-komunità għal 40 siegħa. Il-qorti poġġieta taħt ordni ta' trattament għal 3 snin bil-maġistrat tispjega reperkussjonijiet jekk l-ordni ta' probation u l-ordni ta' trattament ma jiġux obduti. L-ispetturi Xavier Baldacchino fix-xhieda tiegħu spjega li fis-27 ta' Settembru tal-2012 għal ħabta tal-11 ta' filgħodu il-mara kommettiet serq billi għamlet użu ta' smijiet foloz u fil-ġranet ta' wara Bingan għamlet liħ ta' 500 euro għad-dannu ta' Luigi Alberto Naudi. Hija kienet qed tiġi mixlija wkoll li saret reċidiva wara diversi sentenzi tal-qorti tal-maġistrati Buġejja meddiet għall-akkużi kollha miġjuba kontrija. Il-maġistrat riedet li bis-sentenza tagħha l-imputata tkompli tingħata terapija meħtieġa u fl-istess ħin terfa' responsabilità ta' għamila u titgħallem mill-iżbalji tagħha sabiex ma terġax tirrikorri għal mezzi kriminali biex issolvi l-problemi li tista' tiltaqa' magħhom ta' kuljum u fl-istess waqt tagħti kumpens lura lis-soċjetà.